Kif aħna nilqakom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa u mhux sew dejjem inżuru t-toroq biss, allura ddeċidejt li nagħmel xi ħaġa tinbaltilhom it-triq għaliex minn hawn ftit ieħor triq Anġlu u Marjana Camilleri se tkun lesta ġewwa il-Fgura. U min kienu Anġlu u Marjana Camilleri? Il-fundaturi dawk illi kellhom għalqa u tawa biex timbena il-Knisja fl-1946. Isma', inti taħdem fi triq Marjana u Anġlu, taf min kienu? Le, ma nafx. Ma nafx min kienu. M'għandix idea. Imma hija tittamilna homework minn nhar il-ħadd, inti ħatu tara triq tagħna biex titgħallem min kienu. Inti taħdem fi triq Anġlu u Marjana Camilleri. Insomma dawk, min kienu? Kienu kellhom għal hawnhekk Bravo! u kellhom xi razzett. Ħallew kienu x'ismu il-Knisja ħafna kienu jgħinu ħafna Knisja. Kieku nista' nagħneq unbowse kien nagħneq unbowse. Fil-fatt, Anġlu u Marjana kienu taw din l-għalqa għaliex il-kappella li kienet iddedikata lil Madonna tar-Karmnu dak iż-żmien kienet saret żgħira wisq. U bis-saħħa tagħhom illum bnew din il-Knisja. U warajja intu diħelle il-Knisja għaw din il-plakka li propjament fakkar lil parrinu Anġlu Camilleri li dakinhar li tqedet l-ewwel ġebla kien qiegħed fuq il-post. U ma nafx għadix l-użanza imma qabel jekk rid tkun taf xi ħaġa titmur għand il-kappillan tar-raħal. Tajjeb, kif aħna Fader? Mhux ħażin thank you weħem. Kif tħossok l-ewwel bħala l-kappillan tal-Fgura? Minnix ħafna u tajjin, imma insomma s-sadda ftit ta' żmien inni hawn minn 2012. Imma kappillan siet fit-2016, ġifri ħana laq 5 snin. Il-Fgura laqawni ħafna. In-nies tal-Fgura ġej minn kullum kien hawnhekk. Hija parroċċa li kibret ħafna f'dan l-aħħar snin, illum hawn kważi 14,000 il-Fgura li laħqu iktar minn 3500 familja. Kulħadd jgħaddi minn hawn qisu wkoll. Iva, hawnhekk il-vantaġġ u l-Knisja qiegħda ċentrali, qiegħda fiċ-ċentru tal-lokalità. Issa, ankom knisja partikolari ħafna. U hawnhekk dej knisja żgħata u di trejqa żgħira illi hija propjament iddedikata għal min iffinanzja mhux hekk? Anġlu Marjana Camilleri, dawk huma l-benefatturi l-kbar tagħna. Infatti għadna nagħmluhom żewġ qudiesiet fix-xahar għall-eternità, għal dejjem. Il-patrijiet kienu preokkupati u semgħu daw Anġlu Marjana u tawhom l-art biex inbni din il-Knisja u l-Kunvent. U ġiet fiċ-ċentru tar-raħal. Ċentru ċentrali. Issa, x'għandha partikolari apparti dal-stained glass li huwa naħseb uniku għal Malta x'qatt ma rajtu x'imkien ieħor. Kważi tista' tgħid m'hawnx bozza mixewla mhux hekk? U bid-dawl tax-xemx imdawlin. Knisja dejjem imdawla. Il-partikolarità tagħha kif inhi mibnija. Ma tarax bħala hawnhekk hawn Malta, hija konkrit, fiha ħafna ħġieġ u fiha ħafna dawl. U komda lejkom biex taħdem għax dejjem naħseb ngħid min jaf xemmem wara. Komda ħafna. U isma' bdejt tgħidli xi ħaġa wkoll fuq dawk l-istatwi l-ankom tal-ġimgħa l-kbira. Dawna riċenti, id-doluri ilha ftit hawn, dik sibtaw meta ġejtaw. Dik hija xogħol Alfred Camilleri Kawki u ibnu Aron, dawk joqogħdu hawn il-Fgura kemm imnislim minn hawn dex. Dik xogħlu, dik id-doluri, il-Redentur xogħlu wkoll u anke dak il-kurċifiss. It-Trinità. Alla l-Missier, Alla l-Iben u Alla l-Ispirtu Santu. Kif tidħol għajnejk tmur fuq. Fader, grazzi ħafna tal-li dawwartna dawra ma' dil-Knisja, jekk għandkom iċ-ċans tkunu ġejjin law tisimgħu qudies, sabieli tiġi tismagħha l-Fgura mhux hekk? Għandna ħafna kumdità, għandna 6 qudiesiet nhar ta' Ħadd. Fl-1965 il-Knisja li kien iffinanzja Anġlu u Marjana reġgħet ġiet żgħira x-Fgura dejjem kienet qed tikber. U allura il-patrijiet Karmelitani ta' dak iż-żmien kellhom bżonn jerġgħu jkabbru. U bekk fl-aħħar waslet il-Knisja ta' warajja. Il-pjanta tal-Knisja ġdida saret fuq stil modern u oriġinali b'saqaf li jgħatti aktar minn 370 pied kwadru mibdi mill-art u miżmum biss minn 4 ponot il-fuq tagħha. It-qassim minn barra huwa forma ta' piramida b'fetħa triangolari kull naħa tal-Knisja li tagħmilha tidher qisha tinda. Il-faċċata tal-Knisja jekk dejjem tiġi mill-main road, għax din il-Knisja tista' tidħol minn kważi kull ponta tagħha,
għandek issib din l-istatwa ta' Ġesu Kurċifiss. Issa, propjament din l-istatwa kienet maħduma għal ġewwa, imma mbagħad b'xi mod u manjera spiċċa fuq barra. Toġobkom il-knisja tagħkom? Iva, għax moderna u illi noqtaw tantu ġifiri tfalamlu l-traċetta u l-grizma u toġobni ħafna. Taf minn bnija l-arkitett kien jismu M'għandix- għanejlek kien Edward Mikaller. Eħe, Bravo. proset għalih. Id-dizinjata, kif id-dizinja, vera sabiħa. Joseph, kemm għandkom knisja sabiħa. Grazzi ħafna. U jena minn fej Joseph għaw, inkomplu nilaqu xjenx vera Jos. U ngħidulkom li niltaqgħu il-ħadd li ġej, jekk Alla jrid sabiħa, x'aħna nagħmlu fuq it-toroq. Eh. All right.